Hekk kif tħanna fid-9 ġimgħa mill-bidu tal-emerġenza medika f'pajjiżna, issa it-total ta' persuni li mardu bil-coronavirus tela għal 468. Dan wara li fl-aħħar 24 siegħa kien hemm biss każ wieħed li rriżulta pożittiv. Il-persuni li fiequ żdiedu b'12 biex bekk it-total ta' dawk infejqa issa jlaħħaq 379, bil-każi attivi issa jinżlu għal 85. It-total ta' testijiet li saru f'Malta minn mindu faqqet din il-pandemija issa tela għal aktar minn 35,000. Il-każ pożittiv li tħabbar is-sibt mill-Professur Charmaine Gawci huwa ta' raġel Sudanis ta' 27 sena li jgħix fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Biex bekk issa il-każi pożittivi f'dan iċ-ċentru telgħu għal 50. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika rringrazzjat lill pubbliku għal konkorrenza fl-użu tal-app li tiċċekkja s-sintomi hekk kif minn mindu bdiet taħdem daħlu fiha aktar minn 15,000 persuna. Mistoqsija minn dan l-istazzjon dwar l-użu tal-maskri protettivi fosthom fl-istabbilimenti kummerċjali u spiżeriji, il-Professur Charmaine Gawci qalt li l-użu tal-maskri huwa wieħed obbligatorju fejn il-liġi se tkun applikabbli minn nhar it-tnejn. Hemm numru ta' kondizzjonijiet li huma obbligatorji taħt il-liġi tas-saħħa pubblika fejn għandna fosthom waħda minnhom hija li inti jkollok in-nies li ħajjitlu fi stabbilimenti bħal pereżempju il-ħwienet, spiżeriji u ħwienet oħrajn kemm dawk li kienu baqgħu miftuħin qabel, imma anke dawn li ħanerġgħu niftħu importanti li jintlibsu l-maskli. Aktar kmieni fl-istess jum Netnews staqsa wkoll il-Ministru tas-Saħħa dwar l-użu tal-maskri fil-ħwienet kummerċjali. Iżda b'sorpriża fit-tweġiba tiegħu huwa qal li dan qed isir biss b'suġġeriment. Biex nkomplu nipproteġu u naqsu ir-riskju ta' li terġa' tinfirex il-coronavirus, nerġa' ngħid il-virus għadu magħna, waħda mill-miżuri li qegħdin nissuġġerixxu hi li nilbsu l-maskri. Mistoqsi jekk il-prezz tal-maskri jistax ikun blokkat kif sar fl-Italja, id-Deputat Prim Ministru naqas milli jwieġeb. Dan meta f'pajjiżi bħall-Italja il-prezz tal-maskri protettivi inżamm għal 50 ċenteżmu kull waħda. Il-Professur Charmaine Gawci qalet li għalkemm is-sitwazzjoni f'pajjiżna tinsab taħt kontroll, pajjiżna għadu xorta fi stat ta' emerġenza medika. Jekk aħna ma nieħdux ħsieb bil-kawtela li qegħdin nieħdu, hemmhekk ir-riskju li l-virus jerġa' jinfirex qiegħed hemmhekk. Allura l-istat ta' Public Health Emergency li ddikjarajtu permezz tal-liġi qiegħed hemmhekk u ħajibqa' jgħod. Il-Professur Gawci reġgħet appellat lill-pubbliku li għalkemm in-numru ta' każi pożittivi huwa wieħed baxx, xorta għandu jibqa' jsegwi l-miżuri li qed jingħataw mill-awtoritajiet tas-saħħa pubblika.